Dan huwa Rodrik Kassar, ir-raġel ta' 41 sena li ġie arrestat mill-pulizija wara aktar minn 17-il sija msakkar f'daru, sija twal ta' negozjati li kienu għaddejjin fit-triq il-Kartaġiniżi fil-Qrendi fejn għal-ħabta ta' 2:30 ta' filgħodu ġiet fit-tmiema din l-operazzjoni delikata. Ir-raġel huwa suspettat ewlieni fl-omiċidju ta' Bernice Kassar, ta' żewġ titfal, delitti li seħħet tlieta filgħodu f'Kordin kif il-mara kienet waslet għal ġurnata tax-xogħol tagħha fil-fabbrika fejn taħdem. In-negozjati mal-allegat qattiel ma kinux faċli. Bis-sorsi tagħna jindikaw illi l-an prinċipali kien illi Rodrik Kassar jinżamm ħaj. Dawn in-negozjati tmexxew minn post li intrama apposta fil-bypass ta' Qrendi ftit metri bot mill-appartament tar-raġel. Il-pulizija jkunu f'kuntatt dirett ma' Kassar permezz tal-mobile. Fiż-żona kien hemm preżenza ta' żewġ ambulanzi u uffiċjali mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili biex jassistu lill-pulizija illi qattaw sigħat sħaħ f'nofs ta' lejl bir-riħ kiesaħ li beda ġej minn fuq wiet iż-żurrieq u taħt ħalbit tax-xita minn ħin għal ieħor. Il-Pulizija tal-Special Intervention Unit żgassaw u daħlu fl-appartament tal-allegat aggressur illi jinsab fit-tieni sular ta' blokka ta' appartamenti fi triq il-Kartaġiniżi il-Qrendi fejn hemmhekk ġew sparati numru ta' flashbangs u r-raġel ġie arrestat ftit tal-ħin. Full post il-pulizija sabet ukoll l-arma illi x'aktarx intużat f'dan l-omiċidju ta' dalgħodu. Filwaqt illi r-raġel ma sofra l-ebda ġrieħi waqt dan l-arrest huwa xorta waħda qed jiġi assistit minn tim mediku tal-ambulanza u mill-tim mediku tal-emerġenza li jinsabu fuq il-post f'dan il-mument. Mal-ittieħed fl-ambulanza Rodrik Kassar ders finit wara 17-il sija maqful f'daru u mal-ewwel ġie trasportat lejn l-isptar. Il-kwiet illi iddomina l-erba' filgħodu dawn it-toroq tal-Qrendi kontrasta ferm ma l-atmosfera li kien hawn lejliet f'dawn l-akwati fejn il-ħidma tal-pulizija damet għaddejja għal sigħat sħaħ sakemm inħareġ ir-raġel ta' Bernice Kassar. NetNews jinsab infurmat li r-raġel mistenni jitressa l-qorti fis-sigħat li ġejjin dan kif tul il-jum ġie rilaxxat mill-isptar Mater Dei u kien ukoll interrogat fil-kwartieri ġenerali tal-Pulizija. Kassar qed ikun assistit mill-avukati Franco De Bono u Marion Camilleri.